li kieku l-Industrija għandha tibda tinbidel f'Malta. Għalik, minn fejn għandha tibda tinbidel? Inqabdu ma nqabdux avukati imexxu ministeri tal-arti u tal-kultura. Sewa. Issa għandek tkun, orsi tkun għandek tkun avukat għax taf is-sistema, tal-liġi, tal-fondi, tal-gvern, ma għad irrid ikollok esperjenza fil-kultura u interess. Film commission, għawek forsi nista' naqbis għalija ftit innifsi, ejja nagħtu każ Johan Grek huwa kapaċi ħafna. Sewa. Huwa kapaċi jġib il-films. The only problem with him is he oversells everything. Imma li kellhom qabel ma kienx aħjar minnu ta' x'inti jekk ħaġġib il xatt minn television ta' Malta. Dawn anke jekk jgħid li għandu bir-rispett kollu ġifieri, għandu 20 sena f'television ta' Malta aktar nitlaq niġri jiena. Għax m'hemmx struttura, m'hemmx budgets, m'hemmx sistema, m'hemmx rispett, xejn. Min inqata' minn hemm u prova affarijiet tiegħu qed jirnexxi bħal Abigail. So li kellhom ma kienx jifhem, m'hemm xejn kontrih, niżu tgħidu tattakkah lejn, ma nafux ma rridx inkun nafu. Mhuwiex kapaċi intħadd qabbad il xi ħadd li jifhem fl-industrija kemm ta' Malta kemm ta' barra u li għandu interess. Issa meta kienu jikkritikaw dak iż-żmien. Tajt li Johan tajjeb. Anġi għalija. Meta kienu jikkritikaw dak iż-żmien, il-Ministru dak iż-żmien nazzjonalist ukoll kien jaqbes għalih, ġifieri stess ħaġa li jagħmel issa. Le, jekk għandek nies li jifhmu qed jikkritikawh, Ministru għalaq ħalqek. Alright, jew jekk għandek tirraġixxi jew tiftaħ ħalqek, dawn nies għandhom l-esperjenza. Naħseb għandhom ftit raġun. Fimt? Issa, dan għar. Għax qed juża t-talent li għandu biex he oversells. Issa, proset ġib Gladiator. Kif l-oħrajn ma tħallsux? Mela dawk il-mitruħ meta jruħ Maltin naħadmu. Huwa fair għax għamlu xarej xogħol fuq Gladiator. Ma jistgħux jagħmlu 6 xhur oħra jaħdmu fuq films Maltin li suppost ħadu dawk il-fondi. Mhuwiex fair, ħadu pjaċir huma żgur anke kienu pjaċir u l-mertu ntiħlilhom, mhux il-Ministru Bartolo. Kwalinkwa ċux kienu ġib film ta' Gladiator kieku ta' 50 miljun minn butu. Sewa anke jienu inti. U ma kienu jiġru, u għalhekk ħajarġgħu jiġu xi jgħidu Malta nistgħu nitmejlu bihom kif irridu. Għalhekk hija l-ogħla ċifra għax l-ebda pajjiż ma kien miġnun biżżejjed biex itihom ċifra għolja daqshekk għax jgħid it's going to affect our economy, speċjalment jekk hemm kriżi f'ċertu setturi. With regards to Malta, għandek it-teachers tal-MCAS għadhom qasbis għandhom l-agreements in place. Sal-lum stess l-istudenti għajamlu protesta għadhom ma sabux agreements with teachers. Għandek it-tobba u n-nurses mux t-laħu. U għammur nati 20 miljon il-Gladiator mill suppostajtu. Le, ma tamilx hekk. Issa jekk hemm Ridley Scott ħajġi. Għat offrilu 30 miljon l-ewwel, mela ħammur Morocco. Ma għalla bħatu jitmejjel. Għajkun hemm film ieħor. Il-Gladiator nifhem li huwa marketing bomba l-marketing. Ħajġu films oħra, ma mhux se jiġu films għax jirnexxilna nagħmlu Gladiator. Jafu Hollywood li jirnexxilna nagħmlu films għal Gladiator. Ħdimna films kbar qabel, għamilna Gladiator 1. Ħajjiġu għax tajnihom 5 miljun jgħidu ħammur nieħdu 50 oħra minn għandhom. Issa, ħammur Morocco, jew ħan jaqbes li ħantik 40, ħammur Morocco. 50. All right, thank you. Ma mhux statement tajjeb. Fis-sens. Jista' jkun. Għala d-boss b'sormi u. Imma għandu dik il-kapaċità għandu l-marketing background jista' jkun, but eżed. He oversells. That knows that term tajjeb. Well, I don't think he oversells. I think he oversells is like I tell you. U għalaqi, nħobb ngħidha din, u għalaqi kbir. Ma kapaċi. He could be great. But if I had an open checkbook, if I had a blank check, when somewhere Hollywood, kemm tidu? ċertu strateġiji li juża huma vera innovattivi u tajbin. Imma mbagħad he sugarcoats them, u mbagħad jiġu relevanti l-idejat, irrelevanti. All because the main purpose, the main goal is to bring along attention from his electorate and whoever is not in the electorate biex jgħidu għara dak għamil jgħamil xol tajjeb. Forsi, nivvotaw n-naħa l-ħora darbora. Pats on the back from his ministers, from his friends, from the prime minister. Inti ġili kellimtu l-Johan? Ejwija. X'tipu? Karizmatiku ħafna. Meta kon kellimtu jien kienu jisu iktar fil-bidu, ma kellux idejat as-saċ li jkollu l-umu tgħallem. Ma tistax titfal xi ħadd li qatt ma kellu esperjenza, but he learned a lot, probably 5-6 years in. He knows the ins and outs, you know? Right? X'tipu
schemer. Jinteressaħ biss mill-partit, it is an open secret, which is fine, well and good. Why is that fine? How the fuck is that fine? As a politician, yes. Ma But he's not a U mhux politician. politiku. Għalhekk at night, it's fine if you're a politician, but Yeah. he's not a politician. Imma it is a branch of the government, il-fattu li inti qabbattel xi ħadd li huwa tant partiġan biex imexxi il-film commission. Le, because he's going to use Taħseb it li for the- dal-pajjiż qatt għamilna dil-biċċa tax-xogħla. Ma nafx, imma kif tielet partit? Ħalli inti meta jkun hemm dibattitu fil-Parlament u l-blu l-ħomor taħarsu lejn l-arlot jew il-mobile biex il-mara tagħhom tgħidlhom isma' preparajtlek is-sut għall-partit tad-DB. U mbagħad jgħidu ejja nlestu kwarta qabel. Għasu kien hemm it-tielet partit l-hom żomm fadilna kwart oħra. Ejja nitkellmu fuq it-teatru jew fuq il-kultura. Għalhekk irid it-tielet partit, you know? Mela tlaqna.